Is-sensiela għat-tfal magħrufa internazzjonalment Peppa Pig issa saret ukoll bil-Malti grazzi għal proġett ta' kollaborazzjoni bejn Media Exclusive u ċ-Ċentru tal-Irsim Malti. Lan ta' dan il-proġett u l-sensiela tkun tradotta kompletament bil-Malti waqt li jiżgura li tfal Maltin jistgħu igawdu esperjenza audiovisiva pjaċevoli waqt li jsiru dejjem iżjed mitla tal-lingwa nazzjonali. Il-kap eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Irsim Malti Norma Saliba qalet li tfal Maltin jeħtieġu aktar riżorsi audiovisivi bil-Malti biex ikunu jistgħu jifhmu, jitkellmu, jaqraw u jiktbu bil-Malti. Se nkunu qegħdin nissodisfaw ukoll id-domanda li hawn minn edukaturi u anke ġenituri biex illu liedhom ikollhom riżorsi x'jagħtuhom mhux biss billi jruhom it-televiżjoni iżda wkoll anke permezz dan il-karattru Peppa Pig bil-Malti ikunu jistgħu aktar ikollhom ċans illi jesponuhom għal-lingwa Maltija f'ħinijiet differenti tal-ġurnata.